Il-Pulizija qed tirċievi mal-20 rapport kuljum minn vittmi ta' emails u messaġġi li rigwardjaw scams marbuta ma' parcels li suppost jaslu bil-posta, meta fil-fatt ikunu messaġġi u emails qarrieqa bilan li jifrodaw lin-nies. Dawn it-tip ta' emails u messaġġi qed jintbagħtu kemm bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż u ilhom għaddejjin minn April, għalkemm fl-aħħar ġimgħat kien hemm żieda u jidher li dawn l-scams qed jinqdew bl-ismijiet tal-kumpaniji DHL u MaltaPost biex jqarqu bin-nies. Adrian Vassallo, Chief Operations Officer tal-kumpanija MaltaPost, spjega ma' Net News kif in-nies għandhom jindunaw b'dawn it-tip ta' scams. Nies għandhom jindunaw li huma scams, għal il-mod kif inhi miktuba ċertu kliem bħalli semmejna d-baħir dawk aħna ma nużawiex. U anke li l-link li tieħdok meta tafaq il-link li jkun hemm li trid tafas, dik tieħdok f'website li mhijiex il-website tal-MaltaPost. Tkellimna wkoll ma' Charles Schiavone, manager tal-kumpanija DHL Express Malta. Ħafna nies qed jirċievu da tip ta' messaġġ biex jitlu ġolink u jitolbuhom xi data. L-appell tiegħi għan-nies huwa li mela l-ewwel nett jekk inti ma xrajt xejn mur ngħid xejn u tirċievi dal-messaġġ injorah. Jekk kombinazzjoni taf li xrajt xi ħaġa, ordnajt xi ħaġa u f'dak il-żmien li ordnajt irċivejt da tip ta' messaġġ, l-ewwel ħaġa li nirrakkomanda hu li jekk ikun hemm tracking number, dak it-tracking number idħlu fis-sistema tagħna www.dhl.com. Easy ħafna. Iċċekkja dak it-tracking number u rajtiks l-istatus tiegħu, jiġifieri jekk jeżistix jew le. Għalhekk qed isir appell biex il-konsumaturi joqogħdu ħafna attenti qabel ma jgħaddu informazzjoni sensittiva. Jekk jafsu l-link, jaraw li dik il-link il-URL address tagħha importanti li jekk ma tkunx www.maltapost.com ifisser li dik il-website hija website fittizja. U biex ma jagħtux dettalji ta' credit cards information lil daw it-tip ta' website. Adrian Vassallo spjega li bħalissa qed iħabtu wiċċhom ukoll ma' diversi scams oħra fejn il-konsumatur jixtri oġġetti minn website li titla' fuq is-social media biex imbagħad tasallu xi ħaġa li hi ta' valur żgħir. Minflok din il-website tibgħatilhom l-oġġett li jkunu ordnaw, minflok tibgħatilhom xi ħaġa ta' prezz inferjuri. Dan l-aħħar qed naraw ħafna nies li qed jirċievu toothbrushes, face masks, jew stickers, jew keychains, affarijiet żgħar li jitlu fil-letterbox, jużaw servizz ta' tracking li ma jkunx hemm bżonn firma tal-klijent. Allura x'in il-klijent jara it-tracking number li jkun ta' il-bejjieħ u jittrakkjaħ u jara li ġie delivered, il-klijent jaħseb li dak il-MaltaPost qasmitu ħażin għax huma jkunx irċivih, mentri fil-verità jkun irċieva fil-letterbox dan l-oġġett żgħir kif semmejna bħal toothbrush jew face mask. Desiree Grek għal Net News.